Il-Kummissjoni għal-Riforma Holistika fil-qasam tal-Ġustizzja qed tipproponi bidliet radikali fil-mod kif tiġi amministrata l-ġustizzja f'Għawdex bilan li Għawdex jieħu iktar dinjità. Il-Kummissjoni rreferit estensivament għax-xogħol siewi li kien sar f'dan ir-rigward fil-Kumitat magħżul għar-rikodifikazzjoni u konsolidazzjoni tal-liġijiet taħt it-tmexxija tal-Avukat Franco De Bono fil-leġislatura li għaddiet. Fost il-proposti hemm li l-Qorti tal-Appell Sede Superjuri wkoll tibda tisma' appelli fil-Qorti ta' Għawdex li avukati u prokuraturi legali f'Malta jkunu jistgħu jippreżentaw l-atti ġudizzjarji fil-Qorti ta' Malta biex dawn imorru direttament Għawdex u viċi versa, li f'Għawdex tiġi estiża wkoll il-ġurisdizzjoni tal-Qorti tal-Familja, Qorti Ċivili Sezzjoni tal-Familja u tas-Sezzjoni ta' Ġurisdizzjoni Volontarja. Il-Kummissjoni nnotat ukoll il-bini fiċ-Ċittadella Għawdex li llum il-ġurnata jospita l-qrati ta' Għawdex huwa żgħir wisq għall-attività ġudizzjarja li qed issir fih u li qed tiġi proposta minn din il-Kummissjoni. Mill-banda l-oħra l-Kummissjoni nnotat b'sodisfazzjon li l-Gvern permezz tas-Segretarju Parlamentari responsabbli għall-Ġustizzja fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Owen Bonnici u l-Ministru għal Għawdex Anton Refalo għandu l-ħsieb li jirriloka l-qrati ta' Għawdex f'bini iktar spazzjuż u li jaqdi aħjar l-eżiġenzi tal-poplu Għawċi u Malti kollu.